Kull deċiżjoni li ħal gvern fl-aħħar xhur brabta mal-imxija tal-COVID-19 inżamm dejjem bilanċ bejn is-saħħa tal-poplu Malti u Awċi u l-ekonomija tal-pajjiż. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'intervista oħra lill-midja indipendenti din id-darba fuq Lavin Malta fejn saħaq kif dawn iż-żminijiet Gvern Laburista dejjem mexa b'mod tajjeb f'kull deċiżjoni li ħa. Jien bħala Prim Ministru, aħna bħala Gvern irridu nieħdu kontinwament deċiżjonijiet illi jżommu bilanċ bejn ekonomija u saħħa. M'għandix il-privileġġ li nista' niffoka u ngħid kull miżura tkun iffokata biss fuq saħħa jew iffokata biss fuq ekonomija. Trid iżżomm dan il-bilanċ il-ħin kollu u tiftakar fuq kollox illi ma jistax ikollok ekonomija b'saħħitha jekk is-saħħa tal-poplu ma tiġix imħarsa u ma jistax ikollok is-saħħa tal-poplu li tiġi mħarsa the lives and livelihoods jekk ma jkollokx ekonomija li tkun b'saħħitha. Roberta Bela semma kif għalkemm l-infezzjonijiet f'Malta żdiedu fl-aħħar jiem, is-sintomi ta' dawk pożittivi huma ħfief ħafna u r-rata tal-mortalità hija baxxa. Nħarsu lejn Lussemburgu. Il-Lussemburgu kull ma għandhom popolazzjoni iżjed minna ftit aktar minn 100,000 iżjed minna, ġifieri qegħdin nitkellmu pressappoco l-istess daqs ta' popolazzjoni. Ir-rata tal-imwiet 122, aħna kellna 10 imwiet. Dr. Bela fakkar kif grazzi għal pakketti finanzjarji tal-Gvern f'dawn iż-żminijiet ġew salvati eluf ta' impjiegi u kompla jonqos il-qatt. Il-Prim Ministru tenna li f'din il-pandemija il-Gvern u l-awtoritajiet tas-saħħa dejjem kienu trasparenti. Insemmi li f'pajjiżna l-istatistika tat-testijiet biżna aktar minn 3,000 test f'popolazzjoni ta' anqas minn 500,000. Ara l-paragoni aħna tinkunu trasparenti u n-numri ta' persuni li huma pożittivi maħniex qegħdin naħbuhom. Il-mexxej Laburista qal li mis-7 ta' Marzu sal-lum kull deċiżjoni li ħada dejjem mal-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn u mas-Supredendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawci dan dejjem favur saħħet il-poplu Malti u Awċi. U għatenna li pajjiżna għandu qasam u sistema ta' saħħa b'saħħitha u appella għal prudenza, il-kawtela u r-responsabilità. Ejja ħanibqgħu naħdmu u hawnhekk fejn nagħmel appell lil kulħadd ejja ħanoħorġu minn dan il-mument f'sens ta' għaqda nazzjonali ktej li diżappunt żgħir huwa illi din il-kwistjoni li għaddejjem minnha bħalissa hemm min ħassi li kellu jippolitiċizza. Mhux il-mument, dan hu mument ta' għaqda nazzjonali. Ejja niftakru illi llum dak li ħanamlu issa u fil-ġimgħat li ġejjin jifforma il-bażi tal-futur tiegħek Chris, tal-futur tiegħi, tal-futur tal-poplu kollu tagħna. U importanti li we get it right.